Ftit ġimgħa oħra se jiġi ppubblikat it-tender għall-ewwel fażi tal-proġett tal-Airfield Fawdesh li se jikkonsisti fil-liverrar taż-żona fejn mistennija tinbena din il-faċilità ġdida. Dan tħabbar mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri waqt l-ewwel laqgħa ta' diskussjoni għal Għawdex li ffokat fuq it-tema tal-konnettività tal-gżira. Il-proġett tal-Airfield huwa maħsub biex ittejjeb il-konnettività ta' Għawdex u jiftaħ opportunitajiet ekonomiċi ġodda l-gżira. Il-Ministru Camilleri qal li din il-faċilità tista' tattira investimenti s'issa ma jeżistix f'Għawdex, inkluż kejjel tal-avjazzjoni li potenzjalment jistgħu jirrilokaw mill-Gżira ta' Malta. F'ġimgħat li ġejjin ser nkunu qegħdin nibdew issa l-implementazzjoni wkoll tal-Gozo Rural Airfield, faċilità li ser ngħidilha tkun game changer oħra l-Gżira Awċija mhux biss għal traġitti bejn il-gżejjer iżda wkoll faċilità li nemmen li ser tkun qed tattira wkoll investiment ġdid bħal huma l-iskejjel tal-avjazzjoni bħal huma testing ta' drones hawnhekk propju minn ġewwa ċ-ċentru tal-Gżira ta' Għawdex. L-eks kurunellu pilota Mark Said enfasizza li Għawdex għandu jkollu aktar minn mezz wieħed ta' konnettività. Il-pilota Aldo Bord sostna wkoll li l-airstrip tista' tiftaħ setturi ekonomiċi ġodda u tattira investiment lejn Għawdex. Il-Ministru Camilleri sostna li konnettività effettivi essenzjali għal progress soċjali u ekonomiku tal-Gżira. F'dan il-kuntest semma wkoll il-passi li ttieħdu f'dawn aħħar snin biex tissaħħaħ il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Fost dawn hemm l-introduzzjoni tas-servizz tal-Fast Ferry. Bil-Ministru ħabbar ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin dan is-servizz mistenni jissaħħaħ b'rotot ġodda li se jaqdu l-port tal-Imġarma b'Buġibba u Sliema fil-waqt li r-rotta eżistenti lejn Valletta se tibqa' topera. Intqal ukoll kif il-Gvern qed jaħdem biex tissaħħaħ il-flotta tal-Gozo Channel li mistennija tikber għal 5 vapuri. Dan huwa parti minn strateġija usa biex tkompli tissaħħaħ il-konnettività marittima bejn Malta u Għawdex.